Huwa tajjeb li jiżdiedu l-ġudikanti iżda dawn għandhom jiġu sostnuti b'ħaddiema ta' kwalità filwaqt li l-kundizzjonijiet tagħhom iridu jitjiebu. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Imħallef Market Kuti hekk kif it-tnejn filgħodu fetħet dik li hija magħrufa bħala s-sena forensi, okkażjoni li permezz tagħha jitfakkar dan il-jum importanti għax-xogħol tal-qrati f'pajjiżna. Il-Prim Imħallef stqar li l-pressjoni tax-xogħol fuq il-qrati qiegħda dejjem tikber u dan minħabba l-volum kbir ta' nies jew entitajiet legali li f'dawn l-aħħar snin ġew f'pajjiżna. Il-Prim Imħallef spjega li l-Qorti Kriminali u l-Qorti tal-Familja kif ukoll il-Qorti ta' Għawdex bil-volum ta' xogħol u n-numru ta' ġudikanti qed jirnexxielhom ikampaw bl-eżatt. Dan filwaqt li tenna li l-pressjoni ta' xogħol fuqhom dejjem qed tikber. Għar minn hekk hija sitwazzjoni fil-qrati ċivili u l-qrati tal-maġistrati għaliex din issa saret emerġenza u jeħtieġ li tiġi indirizzata b'urġenza. Illum kull imħallef fil-qorti ċivili għandu medja ta' xi 500 kawża pendenti fil-lista tiegħu. Il-kwadru li joħroġ minn dan in-numru kif inġija biblina fuq il-ħadd. Il-qrati ċivili llum qegħdin fil-possibilità li jlaħqu u jwettqu ġudizzju fi żmien raġonevoli b'dak il-volum pendenti. Fid-diskors tiegħu il-Prim Imħallef tenna wkoll li m'hemmx biżżejjed għarfien dwar kif taħdem il-qorti u għaliex xi drabi ikun hemm ċertu diskrepanzi bejn ċertu sentenzi u oħrajn. Intant qabel id-diskors tal-Prim Imħallef tkellem il-President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenech fl-ewwel diskors tiegħu f'din il-kariga u sostna bil-qawwa kollha fuq il-ħtieġa ta' bidla mill-status quo dan filwaqt li ġibet l-attenzjoni li mingħajr innovazzjoni is-settur leġislattiv jaf jitlef ir-relevanza tiegħu u jonqos milli tira dem ġdid. Peter Fenech saħaq ukoll fuq il-ħtieġa ta' policy għall-loti tas-sentenzi kif ukoll direzzjoni li tindirizza id-dewmien fil-każijiet.